Wara bosta snin, l-axqin jistgħu jgawdu l-istatwa tal-Assunzjoni tal-Madonna fl-istat oriġinali tagħha. Dan wara restawr li nbeda n-nosġunju fuq din l-istatwa li tinsab fil-pjazza Ewlenija ta' Ħalaxaq u li saret lura fis-sena 1901. Is-sindku tal-lokalità Derina Bela spjega kif ir-restawr beda minn talba tal-anzjani tal-post. Kienet ix-xewqa tagħhom li xi darba tiġi restawrata u jġibuha eżattament fl-istat oriġinali tagħhom ta' meta huma kienu żgħażagħ bħali. U bekk deċiżjoni tal-Kunsill kienet illi nieħdu ħsieb illi din l-istatwa tingħata lura bħalma huma jiftakruha meta kienu ovvjament folitu. Il-Perit Ivana Farrugia spjegat li l-ewwel fażi ta' xogħol fuq is-sit kienet tinvolvi tneħħija bil-galb tal-legi ta' żebgħa pjuttost riċenti li kienu preżenti u li saritilhom il-ħsara. Dawn ix-xogħlijiet kixfu l-kuluri antiki probabbilment oriġinali tal-istatwa. Spiegat li nstabu traċċi ta' żebgħa tal-ġiri kulurita f'diversi partijiet. Din l-iskema ta' kuluri oriġinali u t-tipoloġija ta' żebgħa oriġinali reġgħu ġew adottati fix-xogħol ta' restawr illi sar. Ix-xogħol twettaq bil-proċeduri li hemm bżonn, bil-attenzjoni li hemm bżonn f'kull proġett ta' restawr, fil-fatt neħiet is-seba' kollha u minħabba f'hekk ħarġu anke ċertu dettalji tal-iskultura li ma kinux jidhru qabel, ma setgħux apprezzata qabel u l-ġurnata tingawduha proprju fl-istat li ħalewlna misrijietna. Il-Ministru għall-Kultura Wien Bonnici spjega kif din il-ħidma kienet żgurata l-preservazzjoni u l-ħajja ta' monumenti sinifikanti u wirt kulturali li jinsabu fil-lokalitajiet. Dan huwa xogħol tajjeb ħafna li sar mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr illi kompli valorizza post li għandu ħafna affarijiet sbieħ bħalma huwa Ħalaxaq u jagħmlu iktar sabiħ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali u Komunitajiet Silvio Pajnis qal li huwa ta' unura lih li jara tlestija ta' dan il-proġett tar-Restawr u tenna li huwa fid-dmir tal-Kunsilli Lokali li jżommu l-kultura tal-lokalitajiet ħajja u li jinvestu fil-komunitajiet.